Inqat magħna għal-jumejn fejn l-arti, il-fidi u l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. L-għodwa tajba, nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Insellem lilkom eżis anzjani, jew morda, jew persuni oħrajn f'residenzi tal-anzjani, jew li ma jistgħux joħorġu mid-dar. Nilqawkom għal din l-Ewkaristija tal-mument tagħna ma' Ġesu meta qed niċċelebraw illum it-tifkira ta' San Vincenz de Paul saċerdot. San Vincenz de Paul kien saċerdot Franċiż li għex fis-seklu 17 u sar saċerdot f'età pjuttost żgħira ta' 19-il sena u meta kien qed jivvjaġġa minn Marsilja l Narbona inqabad minn xi pirati Torok. Tant ġabruħu tajjeb li il-kap tal-pirati ħelsu u dal-kap tal-pirati eventwalment ikkonverta wkoll. U din l-esperjenza waslet lil Vincenz biex huwa joħoss ħafna l min qed ibati, mhux biss għal dawk li jaqtfu fuq ix-xwieni f'dak iż-żmien, imma għal morda, għall-anzjani, għall-orfni. U fil-fatt aktar tard f'ħajtu San Vincenz mhux biss kien kappillan ta' parroċċa qrib Pariġi, imma kien ukoll dak li ta' formazzjoni, edukazzjoni biex diversi kategoriji ta' nies jgħixu ħajja iktar nisranija. Waqqaf żewġ ordnijiet reliġjużi, l-ordni imsejħa tal-Lazzaristi jew kongregazzjoni tal-missjoni huma patrijiet, u bat waqqaf ordni reliġjuż ieħor li aħna f'Malta familjari miegħu li huma s-sorjiet tal-karità. U aħna nsellmu u napprezzaw il-ħidma kbira tas-sorjiet tal-karità ġewwa Malta. Favur l-orfni mal-morda fl-isptarijiet, fid-Dar tal-Providenza, fl-iskejjel. San Vincenz de Paul kienu ħobb inħobbu lill-Alla ħuti imma nħobbuh spejjeż tagħna bil-ħidma ta' dirajna u bl-għaraq tal-wiċċ tagħna. Ejjew narfu n-naqasijiet tagħna nindmu minnhom u hekk nitħejjew tajjeb għal din il-Quddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna tnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, insaħħaħt b'virtujiet kbar lis-saċerdot San Vincenz de Paul fl-appostolat tiegħu għas-salvazzjoni tal-foqra u għall-formazzjoni tal-kleru. Għamel li nitħeġġu bl-Ispirtu tiegħu biex nożżu dak kollu li ħabb huwa
u nagħmlu dak li nitalmu minnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Eżdra. X'ħin kienu qed joffru s-sagrifiċċju ta' filgħaxija, jien, Eżdra, qomt mill-lajb tiegħi u bi ħwejġi u l-mantar tiegħi mċartin inżilt tal-kubtejja u ftaħt idejja lejn il-mulej Alla tiegħi u għedt: Alla tiegħi, jien inħossni nisti u wiċċi ma jagħtinix li nerfa' ħarsti lejk. Għax dnubietna tant kotru li ninsabu mazzin sa rasna fihom u ħtijietna olew mola smewwiet. Minn żmien missirietna sal-lum waqajna fi ħtijiet kbar u minħabba fid-dnubietna aħna is-slaten tagħna u l-qassisin tagħna ġejna mogħtija f'idejn slaten barranin. Dawn darbuna bix-xabla, ħaduna f'eżilju, ħadulna ġiedna u ġejna f'lajb li qegħdin fih illum. Imma issa il-mulej Alla tagħna grazzja għal ftit ta' żmien billi ħallilna f'dan u f'dal u tagħna fuq ix nafdaw, jiġifieri dan il-post qaddis. B'hekk Alla tagħna rid iferraħna u jgħajjixna l ftit fl-eżilju tagħna. Għax aħna l-siera, imma Alla tagħna ma nsinix fl-eżilju tagħna, għax wara l-ħnina tiegħu magħna quddiem is-slaten tal-Persja. Meta tagħna mill-ġdid il-ħajja ħanerġgħu ntellgħu t-tempju ta' Alla tagħna u nerġgħu nibnuh mill-ħerba tiegħu u b'hekk ikollna kien f'Ġuda u f'Ġerusalemm. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Flimkien, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Imbierek Alla li jgħix għal dejjem u s-saltna tiegħu jikkastiga u jħenn, iwaslek sal-qabar f'qiegħ l-art u mbagħad jerfek mill-akbar erda. Flimkien, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Faħruh u li Iżrael quddiem il-ġnus u xerritkom f'nofshom u hemm urikom il-kobor tiegħu. Flimkien, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Olluh quddiem il-ħajjin kollha u sidna u Alla tagħna u missierna u Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Flimkien, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Minħabba dnubietkom jikkastigakom, imma jħenna likom il-koll u għad jiġborkom minn fost il-ġnus kollha li f'nofshom tinsabu mxerda. Flimkien, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Infaħru jien fart l-eżilju tiegħi u nur il-qawwa u l-kobor tiegħu lil ġenz mitneb. Erġgħu lura randu mitinbin u għamlu l-ġustizzja qudiemu. Flimkien, imbierek Alla li jgħix għal dejjem. Alleluja, alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ l-12 madwaru u tom qawwa u seta' fuq ix-xjaten kollha u li jfejqu l-mart. U bagħthom ixandru s-saltna ta' Alla u jfejqu l-morda. U qalilhom: tieħdu xejn magħkom għat-triq. La ħatar, la ħorġa, la ħobs u lanqas flus, u lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. Jekk tidħlu f'xi dar ibqgħu hemm sa ma tiġu biex titilqu. Jekk ma jilqgħukomx
u ħorġu minn dik il-belt u farfru sat-trab tagħha minn ma' riġlejkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela u bdew iduru l-irħula ixandu l-Evanġelju u jfejqu l-morda kullimkien. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Jumejn ilu it-tnejn u l-bieraħ u llum fl-ewwel qari smajna siltiet mill-ktieb ta' Eżra. Dan inserta wieħed mill-kotba tat-Testament il-Qadim li ma tantx nisimgħu siltiet minnu matul is-sena liturġika, is-sena tal-Knisja. Eżra kien skriba, kittieb u saċerdot li għex fi żmien partikolari ħafna tal-poplu Ludi. Kien iż-żmien meta l-poplu Ludi kien spiċċa mill-eżilju, kien ilu 70 sena fl-eżilju ta' Babilonja u kien wasal iż-żmien li jerġa' lura u fil-fatt marru lura ħafna mill-poplu Ludi fl-art imqazza. U Eżra kien il-kittieb is-saċerdot li ġabar il-komunità. U blajnuna tal-gvernatur Nehemija, li wkoll għandna ktieb tiegħu fit-Testament il-Qadim, huma bdew jibnu mill-ġdid il-belt ta' Ġerusalemm li kienet imġarfa u anki bnew it-tempju mill-ġdid. Din is-silta li smajna llum lilna tagħtina ċertu dawl anke l-ħajja tagħna llum. L-ewwel nett Eżra isemmi fil-bidu is-sens ta' ndiema li hu kellu flimkien mal-poplu u li aħna wkoll mistednin ikonna. Meta jgħid il-mantar tiegħi imċarrat, inżilt arkubtejja u ftaħt idejja lejn il-mulej u għetlu Alla tiegħi inħossni nistħi, wiċċi ma jagħtinix li nerfa' ħarsti lejk. Mela sens ta' ndiema kemm importanti li aħna jkollna fil-ħajja tagħna sens ta' ndiema ta' dispjaċir għan-nuqqasijiet tagħna, kemm għandna bżonnu dan. It-tieni ħaġa li jsemmi Eżra fl-ewwel qari tal-lum hija dik l-esperjenza ta' tbatija li kważi kważi saffiet lill-poplu. Dnubietna qazzuna l-isfel, ħtijiet noqolgħu mola smewwiet jgħid, batejna, darbuna bix-xabla, ħaduna fl-eżilju, ħadulna ġidna u ġejna fil-għajb. Id-tbatija tal-poplu mhux biss ta' żmien Eżra imma ta' kull żmien. Aħna wkoll ngħaddu minn tbatijiet kemm bħala komunità, bħala soċjetà, ma anke fuq livell personali. Id-tbatijiet għalkemm huma jibsa l kulħadd jistgħu jkunu wkoll okkażjoni li aħna nikbru permezz tagħhom. Għaliex għax kull sfida li ngħaddu minnha bħal mitbattija tista' tkun opportunità biex aħna nissaħħu kemm bħala bnedmin imma anke wkoll bħala insara. U t-tielet ksieb li smajna fl-ewwel qari tal-lum mill-ktieb ta' Eżra titkellem dwar min ġdid. Naturalment il-poplu Ludi reġa' lura fl-art tiegħu, bnew it-tempju mill-ġdid u allura bir-raġun kollu Eżra jgħid nerġgħu nibnu mill-ħerba u jkollna l-kenn. Min ġdid. U aħna wkoll ngħaddu minn din l-esperjenza minn żmien għal ieħor fil-ħajja tagħna. Ngħaddu minn mumenti ta' ansjetà, ta' dalma, ta' uġigħ, ta' mart, ta' solitudni, imma mbagħad jiġu wkoll mumenti sbieħ fejn bil-qawwa tal-mulej u anki bir-rida tajba tagħna aħna nagħmlu esperjenza ta' min ġdid. San Vincenz de Paul li kien dan l-apostlu kbir fis-seklu 17 ġewwa Franza ukoll mhux biss hu stess għadda minn din l-esperjenza ma ħeġġeġ il-ħafna nies anki bix-xhieda tiegħu u bit-tagħlim tiegħu biex jagħmlu din l-esperjenza sens ta' ndiema, tbatija li tissarraf f'offerta f'ġid spiritwali u allura min ġdid. Nitolbu ħafna l-interċessjoni ta' San Vincenz de Paul biex aħna ikollna f'qalbna dawn l-atteġġjamenti tiegħu li aħna wkoll bl-eżempju tagħna bil-kelma tagħna bix-xhieda tagħna nwasslu l-Evanġelju kif għamlu l-Apostli kif smajna fl-Evanġelju tal-lum. Bdew l-irħula, ixandu l-Evanġelju u jfejqu l-morda kullimkien.
Jalla din tkun ukoll l-esperjenza tagħna bħala nsara llum. Mulej Missier Qaddis nitolbuk tilqa' it-talbiet li aħna ħanresqulek issa. Tolbuk mulej għal daw kollha li iduru bil-morda, li jieħdu ħsieb l-orfni, li jieħdu ħsieb l-anzjani biex inti mulej tkun tajnuna għalihom u tħeġġiġhom fil-ħidma tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu llum b'mod speċjali għall-ordnijiet reliġjużi li waqqaf San Vincenz de Paul, jiġifieri l-Kongregazzjoni tal-Missjoni, il-Lazzaristi mela u s-Sorjiet tal-Karità. Nitolbuk b'mod speċjali s-Sorjiet tal-Karità biex huma jkomplu jaqdu l-missjoni tagħhom b'ħafna fedeltà, b'ħafna mħabba u b'ħafna għoża. U anke biex tbirrikom vokazzjonijiet ġodda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se jkunu qegħdin jieħdu sehem fis-sinodu li se jibda minn hawn ftit tal-jiem oħra biex int mulej bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek tkun ta' dawla lihom u tmexxihom biex tassew flimkien jaraw dak li għandha bżonn il-Knisja fi żminijiet tal-lum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru fl-eżies mejtin kollha tagħna biex inta tihom il-grazzja li jaraw wiċċek għal dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis, ilqa' dawn it-talbiet li aħna ressaqnielek u ħafna talb ieħor li hemm f'qalbna bħalissa. U għatina wkoll għajnuna tiegħek biex aħna permezz tal-laqgħa tagħna miegħek ngħaddu f'kull jum f'esperjenza ta' qawmien ġdid li jint tagħtina għax inti tħobbna, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla inti tajt il-grazzja l-istaċerdot San Vincenz de Paul biex ifassal ħajtu fuq il-vittma li kien joffrilek fiċ-ċelebrazzjoni tal-Misteri Qaddisa. Għamel li bis-saħħa ta' dan is-sagrifiċċju aħna wkoll insiru offerta li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna għal fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Vincenz de Paul, int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-talim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej,
Osanna fil-ola ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh jibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżiż mejtin kollha tagħna u fl-erwieħ kollha tal-purgatorju. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Vincenz de Paul u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess Missier. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfu l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna staqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewtija kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisti miktijiti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidilejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Qabel ma ntemmu dil-qudiesa nagħtu tislima speċjali llum lir-residenti kollha tar-residenza ta' San Vincenz de Paul. Għall-anzjani kollha għall-morda aħna nitolbu ħafna likom u anke nitolbu wkoll f'dawk kollha li jieħdu ħsiebkom b'tant dedikazzjoni u mħabba l-carers kollha, l-infermiera u t-tobba. Intom tassew tinsabu fil-qalb tagħna u għalhekk nitolbu ħafna likom illum u nsellmulkom minn qalbna. Nitolbu. Mulej, inti ġedditna bis-sagramenti tas-sema. Fiċ-ċokon tagħna li tolbuk biex nitqanqlu mill-eżempji ta' San Vincenz de Paul u jkollna l-għajnuna tat-talb tiegħu. Ħammogu nxandu l-bxara tajba lil foqra fuq il-passi ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mmexxija minn Monsinjur Hector Xerri.
Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Inqat magħna għal-jumejn fejn l-arti, il-fidu, l-kultura jiltaqgħu. Waqt in-Notte Bjanka għex l-istorja fil-Palazz tal-Arċisqof fil-Belt. L-għada waqt ġenna ta' Ġonna fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana għex il-ħidma tal-Knisja f'Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen. Alla ta' nisma' talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfr lilna dubietna bħalma naħfru l-minħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba' misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema
bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa, Sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnidu aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina f'dan it-turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ kollha tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tana, Kristu il-qattal b'tagħna. Missier Etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Omm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Omm Alla, biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu, għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem
bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Vincenz de Paul, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq l-orjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.